L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Namlu llum it-tifkira ta' Sant Irinew li twilet għal-ħabta tas-sena 130, kien dixxiplu ta' San Polikarpu, għal-ħabta ta' sena 177 kien ordinat saċerdot f'Lyon fi Franza u ftit wara sar Isqof ta' Lyon. Ba' magħruf għal-ħidma tiegħu biex ixerret il-fidi kattolika kif ukoll joħodha kontra l-ereżija ta' dak iż-żmien u miet martri għal-ħabta tas-sena 200. Aħna mmorru lura daqshekk fit-tul. Sant Irinew huwa wieħed tal-ewwel fil-Knisja martri li taħajtu biex jistqar il-fidi f'Ġesu u għandu talim sabiħ ħafna lina llum. Tolbu mulej llum b'interċessjoni ta' Sant Irinew biex aħna nożżu il-fidi tagħna u nagħtu xhieda tagħha f'ħajjitna llum. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajt il-grazzja lill-Isqof Sant Irinew biex iwettaq il-verità tat-talim tal-Knisja u jħabbrek sewwa l-paċi tagħha. Għamel li bit-talb tiegħu niġġieddu fil-fidi u fl-imħabba biex dejjem infittxu li nkunu maquda qalb waħda bejnietna. Bibni Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tas-Slaten. Fid-9 sena tas-Sultan Sedekija fl-10 xahar, fl-10 tax-xahar, Nabucodonosor, Sultan ta' Babilonja, tela għal Ġerusalemm. U l-eżerċitu tiegħu kollu waqqaf il-kamp qudiema u tella ħajt dawra mejt magħha. U l-belt damet magħluqa f'assedju sal-11 sena tas-Sultan Sedekija. Fir-raba' xahar fid-9 tax-xahar, meta l-ġuħ kien qabad jaħkem sewwa fuq il-belt u ma kienx hemm aktar ħobs għan-nies tal-pajjiż, infetħet tiċrita fis-swar tal-belt. U s-sultan bis-soldati kollha miegħu ħarab bil-lejl billi għadda mill-bib ta' bejn iż-żewġ ħitan li kien jagħti għall-ġnien tas-sultan. U waqt li l-Kaldin kienu jdawru l-belt minn kull naħa, u qabad it-triq tal-Araba. Is-soldati Kaldin telqula l wara s-sultan u qabduh fil-wita ta' Ġeriko fejn l-eżerċitu kollu tiegħu tferrex il-bogħod minnu. Is-sultan qabduh u ħaduh f'Ribla għand is-sultan ta' Babilonja. U dan qatalu s-sentenza. Lill-ulied Sedekija qatilhom qudiemu stess. U lil Sedekija għamih rabtu bil-ktajjen u ħadu l-Babilonja. Fil-5 xahar, fis-7 tax-xahar, kienet it-19 sena tas-Sultan Nabucodonosor, Sultan ta' Babilonja, Nebuzaradan, kmandant tal-Ases, fizzjal tas-Sultan ta' Babilonja, daħal Ġerusalemm. Ħaraq it-Tempju tal-Mulej u l-Palazz tas-Sultan u d-djar kollha kbar ta' Ġerusalemm
u s-soldati kollha tal-Kaldin li kienu mal-kmandant tal-Ases ġarfu s-swar ta' madwar Ġerusalem. U kull min kien fadal mill-poplu li kienu baqgħu fil-belt u dawk li kienu ċedew u għaddew għal mas-sultan ta' Babilonja u l-bqija kollha tan-nies, Nebuzaradan, il-kmandant tal-Ases, ħadhom fl-eżilju. Il-kmandant tal-Ases ħalla l-xi wħud minn fost il-fqar tal-pajjiż biex jaħdmu l-oqsma tad-dwieli u r-raba. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ngħidu flimkien dejjem niftakar fik Ġerusalem. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. F'xatt ix-xmajjar ta' Babilonja hemm għadna bil-qiegħda u bkejna aħna u niftakru f'Sion. Ma' s-siġar tal-luq tagħha dendilna ċ-ċetri tagħna. Flimkien Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Għax hemm dawk li jasruna talbuna nannulhom xi għanja. Dawk li hemm maksuna stennew minna għana ta' ferħ. Għannulna mill-għana ta' Sion. Flimkien dejjem niftakar fik Ġerusalem. Kif nistgħu nannu l-għanja tal-mulej fard barranija? Tibbies li id-leminija jekk qatt ninsa lilek Ġerusalem. Flimkien dejjem niftakar fik Ġerusalem. Jeħill il-sini ma' saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik. Jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Flimkien Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Kristu refa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Kif Ġesu niżel minn fuq il-muntanja folo l-kbar marru warajh. U resaq fuq wieħed lebrus inxteħet qudiemu qallu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mettidu fuqu messu qallu irrid kun infejjaq u minnu fih ġismu indaf mill-lebra. U għallu Ġesu qis li ma tgħid lil ħadd, iżda mur rieħek il-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mulej jekk trid tista' tfejjaqni, tolqotna din it-talba li jagħmel dan ir-raġel li kellu l-marda tal-lebbra li talba lil Ġesu u tolqotna ħafna għaliex ma tantx issib talb fl-Evanġelju ta' nies li lil Ġesu jgħidulu jekk trid. Iktar it-talba li tiġbaħ li ta' Ġesu nnifsu meta kien fl-ort tal-Ġetsemani u ta' Ġesu meta llimna wkoll il-missierna u għalinna biex ngħidu lil mulej l-Alla ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Jien nixtieq inħarsu ftit din il-ġrajja sabiħa lejn dan il-lebrus u mbagħad lejn Ġesu. Il għaliex flimkien hemm messaġġ sabiħ ħafna għal ħajja tagħna. L-ewwel nett dan il-lebrus irridu niftakru illi dak iż-żmien min kien lebrus kien ibati ħafna. Mhux biss ħabba l-marda tiegħu li diġà kienet kiefra, anki jekk kultant ma lebrus kienu jaqdu anki lil dawk li jkollhom xi forma ta' marda fil-ġilda tagħhom u jqegħduhom magħhom,
ma kien imbagħad mhux biss minħabba l-marda ma wkoll minħabba l-esklużjoni il għaliex min kien lebrus kien imqiegħed għalih istruzzjonijiet ċari biex dan ma jressaqx lejn in-nies, anzi jekk jersaq irid jew jagħmel sinjal idoqq xi qampina jew jagħmel sinjal li dan is-sinjal jgħid isma' jien lebrus għodu l-bot minni. Għalhekk id-dbatija ta' dawk morda bil-lebra kienet kbira. Imma x'għamel dan? Dana għax kellu din il-fidi f'Ġesu li jista' jfejqu, mhux biss għeleb din il-marda fis-sens ma ħallijiex qiegħdu fil-ġemp u jibqa' hemm, imma mar anki kontra dak li dak iż-żmien kien jingħad li ma tistax tersaq u dan resaq lejn Ġesu. Minkejja l-folla x'hawnhekk naraw jgħidilna l-Vanġelu li Ġesu meta niżel minn fuq il-muntanja folo l-kbar marru warajh. Mela dana tant kellu din ir-rieda soda u din il-fidi f'Ġesu li resaq leħ u talbu bil-ħerqa jekk trid tista' tfejjaqni. Tolqotna ħafna żgur din il-fidi kbira dan il-lebrus imma wkoll din id-determinazzjoni u lest li jeleb kull ostaklu biex jasal għand Ġesu. U meta nħarsu mbagħad lejn Ġesu narawh dejjem Ġesu mimli imħabba u kompassjoni u għalih bniedem wieħed jiswa daqs ħafna. Ma jagħmilx differenza jgħid għax hawn il-folla ma nagħtix każ ta' dal-bniedem. Anzi, għal Ġesu min hu emarġinat min qiegħed fil-ġemp jiswa ħafna u jagħtih l-attenzjoni sħiħa. U lil dan il-lebrus mhux biss ifejqu imma innu taw x'jagħmel jgħid l-Evanġelju. Mett idu fuqu messu u għallu irrid kun infejjaq. B'dan il-ġest Ġesu rid juri illi l-id tiegħu hija l-id li tfejjaq. Mhux biss ma tbiegħx minnu bħalma kienu jagħmlu n-nies jaħrab lemm għal dan lebrus imma anzi apposta messu. U b'dan wassal il-fejqan lil dan il-bniedem. Imma mhux biss, Ġesu lil dan il-bniedem rrid ifejqu u rrid jerġa' jintegrah fil-komunità. U għalhekk jgħid issa mur uri ruħek il-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. U b'dan mod terġa' lura fih dan il-komunità. Għax għal Ġesu kull bniedem jiswa lilna jrid iwasslilna tassew il-fejqan u s-saħħa illi neħtieġu imma wkoll ma jħallinix nintelqu jew inkunu imwarbin emarġinati ma jrid jintegrana lura fih dan il-komunità. U għalhekk Ġesu lin-nies jgħidilhom ukoll qis lil dan jgħidlu wkoll, però ġieli qalan lin-nies ġenerali, qis ma tgħid lil ħadd. Sa din lilna kultant tolqotna kif ma tgħid il-ħadd meta ħaġa tajba. Kif ma tgħid il-ħadd meta qed jagħmel miraklu bħal dan. Għax Ġesu ma rridx lin-nies imorru b'din l-idea li hu dak li jagħmel il-mirakli u daqshekk li hu
dak li jagħmel isu il-magic, imma rrid li jinżlu aktar fil-fond u jkunu jafu li hu tassew il-Messija, is-Salvatur, dak li l-bniedem irid jagħtih is-salvazzjoni sħiħa. Jew nitolbu l-Mulej illum aħna u nkunu ispirati minn din il-ġraja sabiħa, nitolbuh biex jagħtina l-grazzja tal-fidi u d-determinazzjoni ta' dan il-Lebrus, kif ukoll li nemnu tassew fl-imħabba, fil-kompassjoni, fis-salvazzjoni sħiħa li waslinna hu. Resqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant Irinew, nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna dejjem nemnu fik li inti mimli mħabba u kompassjoni u trid twassilna s-salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tad-droga kif ukoll għall-familji tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, fl-Art Imqazza, f'Gaza, f'diversi postijiet fejn hemm il-konflitti u l-ġlied. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fiħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun ta' glorja lik mulej is-sagrifiċċju se nofrulek kollna ferħana bid-daħla ta' Sant Irinew fis-sema. Għameli bis-saħħa ta' din l-offerta nintlew bl-imħabba l-verità biex inżommu sħiħ fil-fidi tal-Knisja u jkollna l-qalbna l-għaqda tal-insara bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex Sant Irinew ħall-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb.
meta tur il-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien ma' nqawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-Mulej, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mirrajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnobiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn Ammi Soqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Irenew l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, Aħfrinna d-dobietna bħalma naffru minn ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Talla li tneħħi d-dnubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-barka twassalna fit Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiħnina tiegħek mulej kattar fina l-fidi f'dawn il-misteri qaddisa u għamel li tassew nibnu ħajjitna fuqha biex bija nitqazzu bħalma bija kiseb il-glorja l-Isqof Sant'Irinew u baqa jistqarra sal-mewt bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame, di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori, distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 29 u l-Ħadd 30 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lil Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħti d-dinjità lil kull bniedem, hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd. Offru dan ir-rożarju llum għal vittmi tad-droga u għal familji tagħhom u dawk kollha li qegħdin jaħdmu għal fejqan tagħhom.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana ejna u għafmana glorja lil-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna n-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna n-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazia memlija Marimija ki berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija Marimija ki berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija Marimija ki berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija Marimija ki berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija Marimija ki berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bridem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru li minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija Marimija kien berkinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dobiet ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima rik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobitna ħarista minna tal-infern. U ġenera u kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima rik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa birek frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla tebba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Malla. Biex ikun jisoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazza glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba li San Mikil Arkanġlu tħollarina fit-taqbida kun int l-għajnunatana kontra l-ħazen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-awa fossiqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe sima lik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek għandna f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. San Tirineu. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk Dorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arusca s-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.